Il-Partit Nazzjonalista ġab skuża ġdida għal xiex il-kontijiet finanzjarji tiegħu baqgħu ma ġewx awditjati u sottomessi fil-ħin lill-Kummissjoni Elettorali skont il-liġi anke wara twissijiet formali li rċieva u tmiem tal-estensjonijiet mitlubin minnu. Waqt il-programm Awla fuq One id-deputat u kellim nazzjonalista għal finanzi Grem Bencini saħansitra indika li hemm idba żwir f'dawn id-dokumenti, tant li qal li hemm riski li kull awditur li jagħmel rapporti simili irid joqgħod attent minnhom. Irridu nifhmu, fil-każ ta' partit politiku hemm element ta' riskju. Il-Partit Nazzjonalista baqa' ma sottometta l-ebda wieħed mill-kontijiet finanzjarji tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali minn dulħaq kap Bernard Grech, jiġifieri biksur tal-liġi għadu ma ppreżentax dawk għas-snin 2021, 2022 u sal-oħra, anke jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem ħafna drabi dwar governanza tajba, fil-verità ilu jikser il-liġi prattikament 4 snin. Meta ġie mistoqsi aktar dwar dan, il-kellim nazzjonalista għall-finanzi sostna li l-awditur irid jiċċekkja l-affarijiet li qed jiffirma fuqhom huma tajbin biex imbagħad spiċċa jitfa' ir-responsabilità fuq tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Li dak li qed jiffirma huwa tajb. Dan il-proċess huwa dej kif spjega il-kap tal-partit, kif spjega is-Segretar Ġenerali. Sussekwentament, id-Deputat Nazzjonalista kellu jiffaċċja il-mistoqsijiet mill-preżentatur ta' Awla Ronald Vassallo dwar rapporti ta' donazzjonijiet li wkoll għadhom mhux ippreżentati, anke jekk dawn laqqas jeħtieġu awditur għalihom. Dokumenti simili l-Partit Nazzjonalista wkoll għadu ma ppreżentax lill-Kummissjoni Elettorali imorru lura għall-2021, l-ewwel sena sħiħa ta' Bernard Grech bħala kap. Għalfejn il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sentejn ma pubblikax il-lista ta' donaturi? Nerġa' ngħidlek. Hemm proċess għaddej spjega ħielek is-Segretar Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u jiena m'għandix xi iktar minn hekk għax fl-aħħar tal-ġurnata hija l-kariga tas-Segretar Ġenerali li jwieġbek fuq dawn l-affarijiet u mhux jiena. Ironikament, fl-aħħar ġimgħat il-kap nazzjonalista ftaħar li l-partit immexxi minnu jieħu l-affarijiet bis-serjetà.